Tlesta r-restawr fuq l-istatwa titolari ta' San George Martri ta' Ħalqormi. Ir-restawr sar fuq partijiet differenti ta' din l-istatwa, fosthom l-induratura li kienet saret fl-1895, il-karnaġġjon kif ukoll restawr estensiv u nduratura mill-ġdid tal-pedestal. B'hekk din is-sena l-kapolavur ta' Pietru Feliċi se jkun jista' jitgawda aħjar. Tkellimna mal-induratur Kevin Farrugia li flimkien ma' missieru Horis ħadem fuq dan ir-restawr. L-ewwel l-iskop tiegħu kien li jiġu restawrati biss il-partijiet fejn kien hemm il-ħsara u konservati l-kumplament tal-partijiet fejn għadhom tajbin. Il-proċess sar billi l-ewwel jitneħħa il-verniċ kollu sakemm naslu għall-istrata fejn hemm l-induratura u ż-żeba. U wara jiġu restawrati il-partijiet fejn hemm il-ħsara. Ix-xogħol ta' restawr inbeda f'Lulju tas-sena li għaddiet hekk kif l-istatwa ttieħdet fil-bottegin ta' Farrugia fl-Imdina fejn ridet tgħaddi minn proċess sħiħ ta' restawr minħabba l-ħsarat li kien hemm. Hawnhekk kien pereżempju jintlaqat kull darba li tiżżarma u tintrama kellu ħafna ħsara fuq fil-parti superjuri l-ispallejn pereżempju u l-mant in-naħa ta' fuq l-iktar ikkawżati minn tfigħ ta' karti waqt il-purċissjoni u l-lob tan-nar. Ix-xogħol taż-żeba tal-Karnaġġjon u d-Dragun saru mill-artisti Aron u Alfred Camilleri Kawki li żebaw ukoll mill-ġdid l-anġli li jintramaw madwar il-pedestal. L-inawgurazzjoni tar-restawr tal-istatwa u n-niċċa se ssir nhar is-Sibt bis-sem taż-żewġ banet qriema.